Il-pulizija kellha tintervjeni wara li daħlilha rapport ta' argument bejn ġuvni ta' 28 sena u l-ex tfajla tiegħu ta' 19 sena ġewwa triq il-Lellux f'Santa Luċija. L-argument jidher li eskala tant li saret ħsara estensiva fuq karozza tal-ġuvni u twadbu diversi affarijiet minn gallerija l-isfel. Dan wassal biex fuq il-post immedjatament waslu numru kbir ta' pulizija sabiex jintervjenu. Il-każ seħħ fi triq il-Lellux fejn nies li kienu fil-post għalulna l-instema ħafna jgħat u raġel qabad iwaddab diversi oġġetti u anke ġebel mill-gallerija l-isfel. L-istess sors spjega li l-argument tant eskala li l-familja ta' tfajla irritaljat għal din l-aggressjoni u persuna saqed vettura għal fuq il-karozza tar-raġel. Min-naħa tiegħu il-ġuvni involut fl-argument għamel kuntatt ma' Net News u tal-verżjoni tiegħu li kienet kompletament differenti. U allega li sħab l-ex tfajla tiegħu marru barra d-dar tiegħu biskiken u għamlu ħsara kbira lil karozza tiegħu. Il-grupp ta' nies li allegatament wettaq il-ħsara kien magħmul minn 8 min nies li allegatament ftit tal-ħin qabel ippruvaw jaggredixxu wkoll it-tfajla tiegħu li kienet fi stabbiliment ftit il-bogħod. Iddikjaraw wkoll li hu tfajla tiegħu li jitqila kienu fil-mira ta' telefonati ta' teddid u tajjir li dwarhom saru wkoll rapport lill-pulizija. Min-naħa tagħhom residenti qalulna li litteralment stennew li se jaraw traġedja sseħħ quddiem għajnejhom. Kienet xena qisha tal-films, sostnew in-nies li joqogħdu fit-triq.